ħalli l-Università ta' Malta taħdem għax jekk tixxaħħaħ magħha tkun qed tixxaħħaħ ma' uliedna u mal-futur tagħhom. Dan kien l-appell li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul intervent telefoniku fuq Net FM fid-dawl tat-deċiżjoni tal-Gvern li jaqta l-allokazzjoni finanzjarja tal-Università ta' Malta b'1.1 miljun euro. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li Roberta Bela għandu jifranka mill-ħela li jem fl-amministrazzjoni tal-Gvern u mhux mill-edikazzjoni ta' wliedna, partikolarment mill-Università ta' Malta. Dan huwa mod ċar jinbidlu l-metodi, imma l-mentalità tibqa' l-istess. Dawn dejjem ma kellhomx għal qalbhom l-edukazzjoni. U allura min fejrid jifranka l-miljun mill-edukazzjoni. Mistoqsi dwar it-tħassib ta' eluf ta' Maltin u Awċin dwar is-sigurtà fil-pajjiż, Bernard Grech qal li għal din il-problema jaħtu biss il-Gvern u Roberta Bela. Pajjiżna illum ma tistax le tisserraħ rasek li inti tista' tgħix, li toħroġ, li tkun tistanka tmur f'ċertu postijiet għaliex naraw il-mezzi soċjali tagħna filmati tal-għajn kważi kuljum ta' xi ġlieda hemm, ta' xi qtillaw, ta' xi serju hemm għaliex dan huwa gvern illi żarma il-korp tal-pulizija. Dan huwa gvern li jixxaħħaħ mas-sigurtà tiegħek, mas-sigurtà tiegħi. Bernard Grech wiegħed li l-partit immexxi minnu se jkompli jippreżenta proposti konkreti għax jemmen li l-poplu jistħoqlu jgħix aħjar. Spjega li dan qed isir għax il-Partit Nazzjonalista ilu snin jitkellem dwar l-importanza ta' kwalità ta' ħajja aħjar filwaqt li l-Gvern Laburista ilu jnaqqara. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit qed ikompli joħroġ b'dawn l-idejat u proposti għaliex qed ikun qrib il-poplu u jissegwi mill-qrib it-tħassib tagħhom. Tant li l-ħidma politika ma qed xejn anke matul ix-xhur tas-sajf għax iħoss li Malta u Għawdex jixraq ilhom aħjar bit-tmexxija li tista' tagħti l-kwalità tal-ħajja li l-poplu jixraqlu.